F'Settembru ġew f'pajjiżna aktar minn 246,000 turist fil-waqt li l-lieli li qattaw f'pajjiżna ammontaw għal kważi 1,974,000. Ikkonfermaw dan ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrew li mit-total ta' turisti li waslu f'pajjiżna kważi 224,000 ġew għall-btala fil-waqt li kważi 15,000 ġew fuq xogħol. L-akbarat ta' turisti li ġew f'pajjiżna kellhom bejn il-25 u l-44 sena. Dan il-porzjon jammonta għal kważi 39% tat-total tat-turisti kollha. Warajh isegwu dawk li għandhom bejn il-45 u l-64 sena. B'kollox it-turisti li ġew f'pajjiżna li jaqgħu taħt din il-faxxa ta' jammontaw għal ftit aktar minn 28%. 82% tal-lieli f'pajjiżna tqattaw fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni bħal lukandi. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jinnota wkoll li t-tul medju ta' żjara f'pajjiżna mit-turisti f'Settembru kien ta' 8 lieli. In-nefqa tat-turisti tul dan ix-xahar qabżet il-kwarta biljun euro u n-nefqa medja għal kull lejl hija stmata li qabżet il-128 euro r-ras. Intant meta jħares lejn l-ewwel 9 xhur tas-sena, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika nnota wkoll li fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-att ta' turisti li ġew f'pajjiżna jammonta għal aktar minn 1,720,000. In-numru totali tal-lieli mqattajn f'pajjiżna laħqu 12,700,000 u l-ispiża totali f'pajjiżna fl-ewwel 9 xhur tas-sena laħqet il-1,500,000,000 euro.